Fil-Furjana, eżattament taħt il-ġnien ta' San Filippu, hemm post li minnu għaddew mijiet jekk mhux eluf ta' persuni biex jivvjaġġaw minn post tal-ieħor. U dan permezz tal-vapur tal-art jew kif nafuha il-ferrovija. Wara li fil-jiem li għaddew dan il-post infetaħ għall-pubbliku f'Open Day, Newsroom niżel f'dan il-post flimkien mar-riċerkatur dwar il-ferroviji f'Malta, Paul Gallia, u tkellem miegħu dwar l-istorja ta' dan il-post kif ukoll dwar l-istorja tal-ferrovija f'pajjiżna. Paul Gallia spjega kif dan il-post issilu magħluq għal dawn l-aħħar 80 sena, iżda fiż-żmien it-Tieni Gwerra Dinjija intuża bħala shelter minn bosta. Il-post essaċ ilu malo minn żmien il-ferrovija infetaħ biss biex intuża mill-Furjanisi u mill-Nisbeltin l-iktar bħala xerta, naturalment anki bħalma skoprejna anki nhar il-ħadd li għadda, kien hemm qalilna kien hawn ammont ta' nies oħra li ġew refuġjati. Għaliex għax għalihom ix-shelter kien shelter tantu tajjeb taħt l-art li allura kien jissalvagwardjhom mill-attakki tal-bombi. L-ewwel vjaġġ tal-ferrovija f'Malta sar fl-aħħar ta' frar tas-sena 1883. L-ewwel vjaġġ sar fl-aħħar ta' frar 1883. U dana kien mill-belt sar-Rabat sa' notabile mhux in-naħa tal-intarfa. Din il-mina ntużat mill-bidunet ta' dan is-servizz. Il-terminus kien il-belt, l-ewwel stazzjon kien l-istazzjon dal-istazzjon tal-Furjana, purament proprju fejn insabu għana, però hawnhekk hawn ħaġa li tajjeb li bniedem jgħid. Dan huwa l-unika stazzjon taħt l-art tal-ferrovija, għax l-ieħor kien it-terminus. U l-inqas stazzjon li ntuża. Għaliex? Għaliex il-Furjanisi, in-nies li kienu jirdmu minn hawn, kienu jirraġunaw li għall-istess prezz kien ikun aktar valla pena illi jirdmu mill-belt u jitterminaw il-vjaġġ tagħhom lura l-belt. Għaliex kienu qed idumu ftit ieħor fuq il-ferrovija. Ferrovija rridu niftakru li kienet novità. Kienet mezz ta' trasport li ġabet rivoluzzjoni sħiħa fil-mezz ta' kif wieħed jivvjaġġa, naqset drastikament il-ħin li wieħed kien jagħmel jivvjaġġa. Biex tmur b'karozzin jew biż-żiemel mill-belt għar-Rabat jew viċi versa, kont trid aktar minn 3 sigħat. Bil-ferrovija issa, kull ma kien il-vjaġġ madwar 20 minuta. Ġifieri ara relattivament kemm tifranka ħin. Impressjonanti hu l-fatt kif tħaffret din il-mina. Fi żmien li tħaffret din il-mina ma kienx hemm it-teknoloġija tal-lum, kien żmien li l-għodda użata kien l-iskalpell u l-it. Iżda minkejja kollox din il-ħidma sarfet xorta waħda f'preċiżjoni kbira. Inqasmu f'ġiex gruppi, kellek ġiex gajjiet li naħabdew min-naħa tal-belt, min-naħa tal-ditch ta' St. James u naħa l-oħra bdew min-naħa tal-bombi u bdew iħaffru. L-iskop ta' ġiex gajjiet li għadha ta' tinħadem anki bil-makkinarju kollox għadha tinħadem hekk is-sistema tat-tannis u li inti tifranka nofs il-ħin. Plus li jekk inti ferja joqogħdu 10 min-nies jaħdmu at a time, hekk inti għandek 20. 10 naħa u 10 naħa l-oħra. Meta waslu biex jiltaqgħu, ma tantx marru żmerġ ftit pulzieri kienu l-bot minn xulxin, dan għax jgħidu. Id-disin ta' din il-mina kien wieħed militari, disin li jinstab f'Londra fil-parti antika ta' din il-belt. L-istess tip ta' disinni bħalma sib Londra fl-underground fil-partijiet antiki. Irridu niftakru li qed nitkellmu fuq żmien Vittorjan, żmien ir-Reġina Vittorja, illi kellek ammont ta'
ta' progress li kienet isir, ammont ta' svilup, anki mhux biss fit-trasport, imma anki f'affarijiet oħra. Fi żmien il-ferrovija ma kienx hemm il-mezzi tal-komunikazzjoni li hemm illum, ma kienx hemm mobile, telefon jew inkella internet. Iżda l-ferrovija ivvintat il-mod kif l-aħbar jew messaġġ beda jasal fi qsar żmien f'lokalità oħra. Il-ferrovija tajjeb ta' min isemmi li meta kienet titlaq minn stazzjon u sejra lejn stazzjon ieħor kienu jinbagħtu l-messaġġi. Sejna l-pol il-prezz li wieħed kien ħallas biex jagħmel użu minn dan il-mezz ta' trasport. Il-prezz kien jibda kellhom is-sitt ħabbiet, jiddependi għax inti kellek first class, it-tieni klassi u t-tielet klassi. Naturalment it-tieni klassi ġi abolished spiċċa għaliex in-nies kienu jew first class jew second class. Kien ivarja u inti kont tista' tixtri biljett minn posta liħor, pereżempju minn Birkirkara għar-Rabat jew mill-Belt għall-Ħamrun. Mhux bil-forsi tixtri titħallas in-nol kollu sal-Rabat. X'inhu wieħed jidħol fil-mina isib li għatem trolis li kienu jġorru l-bagalji li għadhom fl-istat oriġinali tagħhom, iżda żmien għamel bihom. Insibu wkoll pjattaforma li fuqha dawk li kienu jużaw dan il-mezz ta' trasport kienu jistennew il-ferrovija tasal. Post li minjaf kemm sema stejjer, rakkonti u ġrajiet oħra. Pol jispjega kif it-tfal kienu jilagħbu u jqattaw il-ħin. L-tfal kienu jaqbdu munita żgħira u din munita jpoġġuha fuq ir-rejl fuq it-track biex jaraw meta tgħaddi il-ferrovija kif se taffiġa u kemm se taffiġa din munita. Kienet sistema li wkoll kellha sigurtà kbira. Fil-fatt matul il-vjaġġ kienu kun hemm ukoll gwardji li jħarsu r-rotta tal-vapur tal-art. Kellek postijiet fejn kellek guard huts li daw il-guard huts kien joħroġ il-guard meta ġejja l-ferrovija u jagħmel il-katina minn naħal l-oħra tat-triq biex ma jaqsmux nies, biex ma jaqsmux bejjem, biex naturalment jevitaw inċidenti mal-ferrovija. Pol irrakkonta kif fl-istorja tal-vapur tal-art f'Malta darba biss kien rappurtat inċident serju li iżda ma kienx ħalla nies bħala vittmi. Kien qatel aktar minn 20 barri dan l-inċident. Dan meta xi raġuni dawn il-bejjem sabu ruhom quddiem il-ferrovija u ttajru minn dan il-makkinarju li kien għaddej veloċità estensiva. L-aħħar vjaġġ tal-ferrovija sar aktar minn 80 sena ilu. L-aħħar vjaġġ tal-ferrovija kien aktar minn 80 sena ilu. Fil-31 ta' Marzu tal-1931. Naturalment, ra ħafna affarijiet fosthom ra mont ta' cables jiġu installati għat-teknoloġija ta' dak iż-żminijiet. Ra anki l-installazzjoni anki ta' l-elettriku biex inti tasal anki s-sistema tal-elettriku anki ġewwa l-belt. Ra telephone exchange ta' żmien il-gwerra li kien iservi ta' mezz ta' komunikazzjoni tant importanti f'dak iż-żminijiet. U meta waqaf il-vapur tal-art, sfortunatament dak iż-żmien ħadd ma ħaseb li dan se jkun parti importanti mill-istorja ta' pajjiżna. U ma beżawx għall-fdalijiet ta' din is-sistema. Meta inqalqet, li ġara kien illi il-vaguni, il-magni, tracks as such, rails as such, kollox intafalej il-ħamrun u beda jimbieħ. Beda jimbieħ għall-scrap iktar minn kollox. Kien hemm xi vaguni pereżempju li nxtraw li xtrawhom individwi u utilizzawhom jew fid-dar privata tagħhom x'imkien privat. Kien hemm niżhom ukoll bħala anki summer house in-naħa ta' San Tomas. Li kien hemm anki tram, kien hemm xi trammijiet hemmhekk, però daw mbagħad deterjoraw bej l-arja tal-baħar bej kollox, over the years kollox jispiċċek ma tuġux sibu. U daw ma kienx l-interess tagħhom li dina qed isservi l-iskop tagħha, imma eventualment tispiċċa ħafna minnhom spiċċaw biex bnew bil-ġebel minn floka. Naturalment, iktar madda żmien, iktar terraw,
sa kemm tmerrnu. Paul li ilu snin jistudja u jirriċerka fuq il-ferrovija għandu xewqa waħda. Xewqa tiegħi li nara daw il-postijiet restaurati, postijiet kif jixerqihom biex jiġu gawduti mit-turisti li jiġu li huma attrazzjoni kbira, turisti speċjalment l-Ingliżi li huma fissati fuq il-ferrovija, mhux ta' Malta, ġifri fuq kwalunkwe ferrovija, jiġu jżuruhom. Però l-iktar li gawduhom il-Maltin.